Il-gvern baqa' ma rridx jgħid l-ammont eżatt ta' karozzi tal-linja li allegatament kienu bil-ħsara fosthom bi brejkijiet ma jaħdmux sew, vetturi illi tħallew iduru jabbu n-nies fit-toroq ta' pajjiżna. Dan l-aħħar skandlu li qed jiffaċċja l-gvern ta' Roberta Bela ġie żvelat wara li tlieta filgħodu supervisor tal-Malta Public Transport preżenta protest ġudizzjarju b'akkużi serji fejn qed jgħid li l-kumpanija qed tħalli fit-triq karozzi tal-linja difettużi u li dan sar b'ordnijiet minn ta' fuqu. Iżda meta tlieta wara nofsinhar id-deputat Adrian Delija staqsa lill-Ministru tat Trasport Chris Bonnet sabiex jispjega x'qed jiġri eżatt, il-Ministru qal biss li hu mhuwiex mechanic. Ovvjament, mechanic minix, jiġifieri jekk ħanibdew ikollna l-esperti li diġà qegħdin jagħmlu ġudizzju fuq il-brejkiet tal-karozzi tal-linja, tajjeb illi f'dil kamra għandna min jifhem daqshekk. U minflok serraħ ras il-poplu Malti Għawċi spiċċa attakka lill-avukat Jason Azzopardi li qed jirrappreżenta lil dan is-supervisor tal-Malta Public Transport b'Adrian Delija jikkundanna kliem Bonnet għaliex attakka l-professjoni ta' persuna fuq bażi partiġjana. Fil-ħin tal-mistoqsijiet parlamentari, Chris Bonnet stqarr ukoll li sar jaf b'dan l-iskandlu minn fuq il-medja filwaqt li spjega li matul ix-xahar li għadda instabet karozza tal-linja waħda biss b'difetti fid-dwal u partijiet oħrajn. Fl-10 ta' Marzu fejn din il-karozza sabu fiha problemi fil-windscreen, problemi fid-dwal, problemi fil-body, mhux fil-brejkijiet, jiġifieri problemi li huma ħafna iżgħar minn problemi fil-brejkijiet u din informat din il-karozza tal-linja illi għada ħalluqa jiġifieri fid-depo tal-Malta Public Transport. Il-Ministru però baqa' ma tax l-ammont eżatt ta' karozzi tal-linja li kellhom difetti jew li twaqfu mis-servizz. Kien għalhekk illi Net News staqsa lil Malta Public Transport kemm huma eżattament il-vetturi tal-linja li tneħħew mit-toroq, fuq liema rotot kienu qed jaħdmu, kemm ġarrew nies dawn il-vetturi fl-aħħar xahar u kemm hemm vetturi tal-linja li qed jiġu ċċekkjati. Il-kumpanija qed tgħid illi kienu b'kollox 11 il-vetturi li ġew identifikati li kellhom ħsara u 9 minnhom tneħħew mit-toroq tagħna. 2 oħra qed jingħataw maintenance. Il-Malta Public Transport qed tiġħad l-allegazzjonijiet li saru mis-supervisor tagħha stess bil-Ministru joħroġ onqu għal din l-entità u jgħid illi issa tal-linja m'għadhomx jieħdu n-nar. Fatt li huwa l-kollox skorrett kif jiġdu dawn il-filmati meħuda fi snin riċenti. Transport Malta minnaħa tagħha kienet talbet lill-operatur tal-linja biex inneħħi mis-servizz il-vetturi msemmija fil-protest ġudizzjarju sakemm isiru l-kontrolli kollha meħtieġa u kien f'dan il-punt meta tneħħew id-9 vetturi fuq ordnijiet ta' Transport Malta.